Tiek, ħana rawa kannix bizziet għalli kellew. Illu mandiġ ġuħ, tista' tixri li batterija minn dawn? Please, kammeli x'niekol. Kate, mort il-mizz għalej, jassal il-ħin u ritimur nixi għal-ħodu, hi. Alright, xfieħ. Issa fieħ xfieħ, xi żarbun, mort ju laħlik minn ħakkarozzi, jisek tifel. Kem se nixtru batterij illum? Leja ħasra fil-parapet tagħna kien mela kieku ħammissu basket jien. U ma rajt il-ħadd, forsi kien hemm xi ħadd mill-bogħod hekk qed jarak jew hekk. Issa ma nafx minnu kont aħares lejja mill-bogħod ta' ħija jien, imma dak li ma jidhirlix. Żgur? Ara l-oħra kemm hi ħelwa. Jien sibt basket tal-plastiku kien hemm kaxxa ta' żrab inġu fiha. U ħsibt li ħallew xi ħaġa tfal bħalma kienu jagħmlu qabel. Għajat il-Kate u għedtilha biex tibqa' ġej għandek, staqsiha. Staqsejta. Ilhom ma jħallu xi ħaġa wara l-bieba tfal. Ilhom ħafna. Inti qed il xi ħadd bija din dal-għodu? Minn min? Nigledis? Jien mhux magħha ngħid kelma, Sinjura Valeri. Ħangħidlek kienet taf qabli. X'kienet taf? Li rat il xi ħadd jaf wara l-bieb. Karozza sewda minn dawk il-kbar. Kbar kif? Issa żatt ma nafx taf għax jiena ma tantx nifhem, naf illi kienet sewda żgur. U kbira. Ukoll. U ħareġ raġel minnha. Taf min kien? Leħ, għax jiena kont qed ninqum u ma lħaqx il-biss il-nuċċali tal-bot. Imma taf jekk kienx twil, qasir, oħxon irqiq, forsi għandu żmien. Leħ, jiena ftit rajtu ta' kif qom bħal matlek. Anzi ħatlek li ħatlek għax mhux soltu ninduna b'dawn l-affarijiet. Ma tantx inħobb nilħaq salib in-nies jiena. Jiena darba oħra noqgħod aktar attenta. Darba oħra kif? Forsi minnu xi qalb tajba. U jġibilk kof tiżraben oħra darba oħra. Forsi għandu ħanut ta' żraben. Jekk mhux Franki ta' żraben. Dak għandu karozza sewda minn għalija. Blu, blu skura ta' Franki. U le tajt mhux se tajt lili. Għandu waħda sewda żgur. Il-blu minn għalija tal-mara jew tat-tifla. Issa peress li hi kbira, il-mara u t-idi kif tagħmel. Peress li hi kbira, il-mara u t-tifla ma jridux isuqu ilu. Allura kultant joħroġ aħu ftit. Imma għandu waħda sewda tiegħu propja. Kellek nieset li dak il-ħin fid-dar? Taf bihom jien erba'. Li taf bihom int kif, Sur Velen? Surġent, minn ġie sraqni ma naħsibx li naf bih, mhux hekk? Sewa, sewa. Għandek xi suspetti forsi xi nies ħorew interess partikolari lejk jew lejn il-proprjetà tiegħek dal-aħħar? Kulkoll nibdew
min għandu d-deres fija u fil-propieta tijaj ma nisbitċaw għad spettur. Kulli semmi t-istattina, sorvella. Kulli informazzjoni li t-ġiġ ġorasek. Anki jekk forse ma taħsib li tkun relevanti fil-moment. Naqbad nejlek. Għal dik il-karozza ftit kienaw. Kienaw ħafna interessati għalija, ma ma waslux. Imma minn ħada, ġi partikolarment għalija. U mux għal-flus. Għala? Surġent. Jekk tittawlu l-ilbqija tal-kollezzjoni tal-karozzi l-għandi, dik tal-inqas valur. U x-valur għedin il-kelmu fuq, Zorvella? Kem għedin? 30. Sorry? 35,000 lira, mux iżjed. U ftita u Malta jed. Eżatt, ma tanċaw bħala svettur. Imma jien li rrid inkun naf kif tasibu soluzzjoni u ssibu jeni milli toqgħodu toħdu l rasi b'dawl ħafna mistoqsijiet fil-vojt. Ma tant se jqgħod jiġri bija minn ħada? Forsi tgħidu il-tal-patrol biex ma li jarawha jgħidulkom jinfurmawkom. Naħseb aħjar tiħossib is-security li għandek mal-garax u mal-karozzi, Sorvella. Ma jmux ifettillu jaġi jittawallek il-ħabib tagħna. U minnu dal-ħabib tagħna? Inti għandek xi garanzija li minsaraqlek il-karozza ma jipprovax jittanta xorti ħall-oħra? Naħseb li rom fil-garax u probabbli kienu msakrin. Dik ma kienitx. Le, le, le. Inġi ġi partikolarment għal dik il-karozza u xejn iżjed. Inti qatt smajt bih Solitaire, Sorvella. Solitaire. X'inhu da? X'iku? Xi sitt snin ilu kienu ġew irrapportati sensiela ta' serqiet ta' karozzi lussużi. Min kienet iwettaq is-serqiet kien iħalli karta bħal din warajh fuq il-post tas-serqa. Qatt ma nqabad. Kien naxilu jisraq għaxar karozzi lussużi minn taħt imnieħar is-sidien tagħhom. Din il-karta donna qed tgħidli li forsi reġa' beda? Mżax. Ħalli jiġi. Jien preparat għalija. Niftakarhomx isemmuh il-Kasbert. Kemm hekk? Sitt snilu? Kważi sitt snin. Ma naħsibx li kont magħna għadek hux. Le, mhux si għajdi. Kont għad niddebgħu. Tot in-numri. Not in-numri. Kont fuq int? Jien kont fuq. U ma qbadtux? Ma qbadniħx. Namlek kont ftit baħnan, ftit ta' snilu inbert. Nażgu, ma kellix lilek miegħi. Għaxar karozzi. Imma di darba naqdu leżli. Di darba ma jħrablix. Rajtu kif ħareġ dal-ġidra! Oħroġ l l-Bikenberg. Għalli ħtita l-issa. Fil-ġem, ġedra! Kelmu int? Morin, ta' xintilu ġoħalqa bil-bordu tal-għandu. Għara, ħalli fedejja, għan kelmu int. Sorry, ġejna ma l-għora, ta'? Għana? Veru? Xiex? ċaħta la xe kaxxa flus għall-isptar? Kaxxa liri, vera? Ja, u Rita għaltilkom. U lex, Rita, hemm Katie. Qed tgħid kulħadd li xaħatta xi kaxxa 20 lirjat biex tixxi l-batrissa karozza. U ħadthom la int. Veru! Rita qalet li veru. Ma nafux minn ġew, ma jidher ħallewhom għalina. Se tagħmlu bihom? Jonqos ħafna affarijiet nixtruhom hekk trid. Kler. Nistgħu nagħmlu l-bibien. Games u mġdida, u namlu l-manka toilets fil-kamra taħħom jek rridu. Beni, semmoni. L-għol ħagġar du nistennu fti ġranet, ħalli naraw jek inqala xatta li għoma li jistajkun. U mentri li inqala ħat muġi għali għom toċni kvita. U t-tini ħagġa, Dr. Kristi għadu ma jafx. Allura, sejġi xaħġa? Sejħa ħaj morri tijom l-għura? U l-min ħajti għom? Ma nafux ta' minn għoma? Le, ma nafux. Imma bħalissa l-ħagġa importanti huma l-pagamenti li għanna fuq l-isptar.
Għedin ħafna blura, ma nixtiex intikom dettali. Innu minn dal-ħodu niprofa naqbdek. Ħala? Dal-ħodu subna pakket. Rita sabet basket wara l-bib tagħna. Ġbasket. Domnejġa. Rita sabetom fil-parabet. Mux li dak etnajt, bene. Vince. U mero, maċet għamlu għavak etnajt, għaddom, għatfama minn huma. Għallu, għadu paċenzi. Kienu għacċettati u ġew ikellmuni, ma kellek x'affett iksirhom. Kif sar jafu bieħdi, x'unu jiġri? Għalhekk pruvajt inkellmek dal-għodu. Waqgħet li batri. Kif korrespondejtek pa' ma nagħmel is-soltu? Rita sabithom. Sabithom fejn? Fil-parapet tagħna. Ħasbithom kaxxa ta' żraben u batithom ma' Katie. Batithom ma' Katie? Ma kienx taf x'fih, ma fettitix il-kaxxa Vince jasra. U x'differenza tagħmel din minn sabhom u kif ġew? Hemm xi 15,000 lira hemm ġew. Kemm hemm? U m'għaddejthom sew ma' xi ħaġa hekk hemm. X'fik sebek tagħna bihom? X'beħsibni nagħmel bihom? Inti bis-serjetà tajju. Inħallas il-post. Ħallas il-post, ħallas il-post flus ma tax mi fejġew. Se nistenna jumejn tlieta erba' l-iktar, jekk ma jinqalħadd għalihom ħammur il-bank niddepożitom u nħallas il-post, Vince. Il-flus mhux tagħna biex inżommuha, Valerie. Qed nagħmel sforz kbir, Vince, biex nipprova nifhem x'għandek imħabbel ġo moħħok, imma ma nistax nifhem kif biċċa xogħol sempliċi bħal din. Din biex ħaġa sempliċi xejn, Valerie, u ddaħħarx il-problemi personali tiegħi fin-nofs għax m'għandhomx jaqsmu. Il-flus, postom, għandi l-pulizija. Mhux kundesti, mela fejn post. Għandi l-pulizija taq tiċċennejjew, għandna fuq 200,000 raġel iridu jieħduna l-post u tidħol flus li ssibna wara l-bib tagħna għandi l-pulizija. Ejja. Jekk ma jgħaddi għalihom ħadd, il-flus xorta għandna jispiċċaw. Mhux kif qed tgħid, l-affarijiet mhux qed isiru veri. Sa jkun hemm morti pulizija. Il-post b'xi mod jew ieħor inħallsuh. Tinkwitax, mhux b'dawħa tħallasom. Sejjer. Għandi jgħu, bieċa xogħol x'nagħmel. Għala? Fej. X'inhu? Ħallek nkellmu jien irħilu. Irrid spjegazzjoni lilek fejn sejjer jew sa nagħmel? Insib xi flus għall-isptar. U sejjer bihom għand il-pulizija. Jgħu dawk huma dott. Ġejtu għal daw? Ejwa sieħbita, għalihom ġejna. Ġejtu tisurqu l-flus minn fuq it-omi. Ma ġejniex biex tisurqu l-flus minn fuqek. Le. Mela ġejtu tagħmlu. Ġejtu forsi twastu għanti pulizija, naħsebu? Naħsebx li ħan ħallu għanti pulizija bihom dott. Laqas. Erġa ħodhom l-ura, Vince. Noħodhom l-ura fej. L-isptar. Emmek żgur issibu xi ħaġa x'tagħmlu bihom. Ma naħsibx li jibbiċċa tiegħek x'nagħmlu ma nagħmilx bil-flus, Tommy, ta'? Please. U jekk ngħidek li minissa noħodhom l-isptar x'jiġri? Se jkun nieħduhom lok aħna ġifieri. Inti pereżempju? Jew jien jew wieħed minnha. Mela jkollok tiġi toħodhom ta' xi nsejr bihom għanti pulizija dawn. Tidom intu kol daw? Iva. Sorry. Il-ħija, please. Ejja, mela, le. Aħna ħamur li jesċu għal tax dal-waqt ixkan għanna l-barra. Għadaj kollu għzon ċem plinna. Thanks, Tom. Thanks. Ciao. Hey,
Jekku għu mux għax naf minu naħseba għasendun għal maritu. Matju mux marit. U jajmen għalwe. Tamel differenza. Matju għandu kondizjoni speċjali li taħtiċ attenzjoni speċjali. Għaddu ma jkallem il-ħat? Burdati. Ma ġili tfataċ ikallma l-għulem. Nissemmu nikallmu? Iva, mela le. Mela? Oj! Dan minu, jisu xivijet jihu drogi. Aj, met, jivin ton vojz, Bobi, jena u met jo. Dekarazza, da meni. Bobi, jgħaw intit jihu drogi? Drogi, jien, nevita ċe drug in my life, kiddo. Mela xandak fi mirek? Le, jax il-ħidda għama l-bib jinnu ġej. Kem għandak karot jisbih, met? Settina wahda? Nazel? Di. Tani karozza. U telqu. Anzi, ma talaqx kif rak ġej. Soltu hekk jagħmel. Bobby Dixon, hu Matthew. Hi. Jina Claire, ma kontx naf li għandu hu, Matthew. Yeah, that's right. ma kontx naf li għandu nurse sexy bħalek. Naħseb niġi iktar space issa. Intrid indik xi daqgħu nerġa' nofor ġok? Ignorant. La, I mean, I'm sorry, mhux rakit ngħidlek. Trid neħdu kafe jew no? Yeah. Skur ma tixnejna klar. U minux xi ħaġa jien tridu? Mhux għalissa. Immissa sejra? Forsi mbagħad jaqgħod nilgħab. Forsi mbagħad jekk qabdek naraw, inti xi ħaġa raj. Kem nixtieq insuq xi darba, inti ssuq kieku raj. Jien insuq. Intom mhux ħoddebi. Iva tafa. Nafa ftit. Inti ismek? Shirley, u dan hija Ryan. Isma tela nisuq fil-go-kart sajt. Mhux qabel tiġi oħtok ma titnaqla xi daqta jiġu ħalqi. Qed tintun tali l-oħti żgħira, Tommy. Kif tittgħaddi għall-ġurnata? Sejt tela ni fuq il-go-kart sajt, hux vera, Tommy. Da żgur mela xjagħmel ma jrid ningra. Oja, Debbie, please. M'għandix flus. Ħaj ħallasu. Jekk ħallasu, rid tara lili wkoll. Okej, issa ntellakom it-tnejn. Yes. Imma wara titħallas li kafe, ta? Mbagħad wara naraw. Tlaqna? Mur inti. Mela mhix ġejja? Mela m'għandix appetit. Noqgħod ma hija. Jekk tibtit li tla' ta' issa noqgħod jiema ħok noqgħod ngħid kelma. Le, noqgħod ma hija. Hu l-oħti. Okej, mela. Norik. Idħol. Tidħol daqajka. Ftit kemm ma kontx imur darb il-go-karts illum. Mami. Hello. Aw. Ija. Le, għandhom ma għadu xejn. Jekk ma jridux. Iva dejqa din. X'int isma'? X'korrozz int isma' mo? Naħseb hemm it-television mhix għad tisma' lilu. Ija da. Ija duhux sibha. Alright, da la. Ciao. Xalata l-oħra. Se tħallasu bliet il-kafe jew? Mhux illum. Għaddu! Inna ma l-iltaw belti, my friend. Kif inti? Mux ħażin grazzi, inti kif inti paw? Manger grux, manger grux. Iva, poġġu bil-qiegħda. Il-kollega,
Sorgent jew spettur? Sorgent, imma s-sena deħla din il-ħaq, hekk ma jinqara xi. Ejja. X'taqna nkellmu kwiċċ imwiċċ hekk ma jimportax Paolo. Wow, wow, Jay. Kemm sir bla paċenzja, veri. Kemm iġifti t-tazzi dak kollu. M'għandix għalfejn il-bogħod tal-ħbieb Paolo, anzi jekk isejjaħ l-ispettur aħjar. Kollox sew. Spettur kalenga minn sejjaħlek. Għalkemm ġodari u bla ma ħadd batalik. U l-kollega, kif jixtieq li nsejjaħlu? Leslie, Leslie Borg. Imma tista' sejjaħ li sorġenti jekk trid. Paul Christine, għalkemm naħseb li dan ġa tafu. Iva, poġġu bil-qiegħda. Jisja kontet tistennina. Le, le, xejn affattu. Ma rajtkom ġej il-mittieqa. Għajt iżomm għal-Mercedes inspettur minn dejjem kont dilettant. Iva, il-kamaro tiegħek neħħejtu, ma rajtux ipparkjar. Neħħejtu, neħħejtu. Waġi s-sat jien raġel bħali, issa xjaħt. X'nambih? Raġel xieħ? Tidher hekk tajjeb. Hekk taħseb, jien anħossni xjaħt. Inċitajt, surġien. Tidher hekk korrett. Kemm sta jkun għandek? 50? 68 ix-xahar iddieħel. Iva, ixħobbu ftit imbejt, mela ħanqod nixrob waħdi. Il-biela ħarġajt sibt waħda minn dan, Paul. Qed forsi taf tgħidli minn fejn ġiet. Xi ħlew, se terġa' tibda tittantani bdil-meraviglja ta' karti biex imbagħad toħodhom l-ispettur. Ma naħsibx li għandini fl-ħal l-inkejja tiegħek. Mhux qed ninkikes. Għet nsaqsik jekk kiex tijak, jew jekk kiex ġeja minn xi sett minn tijak. Le, nassigurak li mhumiex tijaj, m'għandi l-ebda sett ta' karti dak it-tip. U li kieku kelli, nassigurak li ma kont se noqgħod nitfa' waħdiet minnhom l-hawn l-hemm biex mbagħad issibu m'int. Barra minn hekk kont inkun kretin mill-kbar li wara li nisraq karozza nħalli ħiel souvenir warajja spettur. U kont inkun farrat is-sett, inti x'taħseb surġent. Ti kif taf li jien starqet karozza? Kemm uħelu dan il-sorġent? Mela ma tluż l-istorja ta' Robert, hija. Ħames snin ilu kien ġab li 10 minnhom dawk. Qabel ma ftaħt ħalqek int, sorġent, jiena kont qed nassumi li nsterqet karozza lussuża minn x'imkien. Ma issa la tkellimt ninsab ċert. Is-sekett li ma tixtejlu, mhux l-ewwel tal-lini niftaħ ħalqhom bad tqod gerger. M'għandix ingerger. Xorta naf li ma ġejniex għal xejn. Ħala. Għalli rana ġejjin. Il-Mercedes fi triq l-oħra parkjajtu. Kif raħ? Kien jaf li ġejjin. U kien jaf bis-serqa. Nixtieq narah, żgur li nixtieq narah, ma ma naftax. Xi kultant lanqas lejn l-isptar ma nissok raniġi. Li ma nġibux hawnhekk miegħa jew forsi ma ħallex joħroġ waħdu jekk mhux magħna nifhimha ma mhux li qatt ma tiġi tarah ta' inti. Diġà għatlek ma naftax. Ma possibbli taħseb li jiġi warajk. Dak ġieli jieħu lif minn fuq ix-xogħol jitlaq. U ma jgħidlekx. Le, ma jgħidlix. Ħallini nkun moħni mistri li qiegħed fuq ix-xogħol. U ma nissuspettax li qed jagħmilni l-qassa. Taħseb li bħalissa qiegħed. Min jaf. Min jaf xi fettillu. Nala naf kif jaħdem moħħu dak. Għax kieku ili nibgħat li naffejnu t-tifel. Ma sinjali lu jissuspetta ħażin fejk u kieku mussi qed jagħmilek l-qassa da. Ħa ngħidlek vel, kieku veru ħarab Harry. U ħadd ma jaf fejnu, kieku jien ili mort naqbeż minn x'imkien. U dijafa, jina provajt namela tabi ruħi li ħatta bil-kbira, imma marnex li xin bella ħilu.
mistaqsi għalija? Ġili, mhux daqs qabel imma kultant iġuh momenti nkun ftit imdejja miskin. Jistaqsi, għalik speċjalment. Anki għal missieru jistaqsi? Ġili. Lanqas temme, wara dak kollu li jagħmilu. Min jaf kemm għamilu affarijiet li ma nafx bihom. Ħadd ma jistgħek jagħmilu xejn. Jien nista' ngħid. U anki t-tifel. Qatt ma qalilna ħeri li kien isawtu missieru. T-tifel mhux sa jgħidux. U laqas inti hu. Jinilek ma tlekx? Imma wara li ħareġi għandna. Imma mill-bidu għatlek lill-pulizija ma ridx ngħid. Għaliex? Għax jarrestawh. Ħaqwar minn hekk. Imbagħad joħdulna t-tifel. Xorta mhux jgħid magħkom it-tifel. Le, bħalissa kontent, mhux maħqur. Nil-pulizija ma ridx ngħidilhom. Pulizija jafu. Arranġament mal-pulizija ma social service. Se kemm niddeterminhom fejn ġejjin il-feriti. Ma nistgħux nibqgħu nsemmu ħal dejjem magħna. Bil-moħbi. Jo, fiskunni, tiskunni ma siħattiħor? Namlu, għalek il-ġajtu miħi mażgur! Xid għerfesħin? Uj, għerfesħin għal-għaviru, għafiskiltu! Nemtit fiskal malaj? Il-lajf kam zaħja, Paulin, ma saċ nifiskal ftit miħ? Għas, l-għawet fiskilt, immisek, naħseb nisani jisim nisgur, issa, ma fiskilt, issa, uj vera. Għandek ismek sabiħ tant? Għazna, għazna, għaz il-mami niftakara, ma dakkinet babyjien! U għalet, s-sammi ħilda t-tifel, s-sassietni, s-sammi kjena, u kjena m-sjem sabiħa, s-sammiħin, u għattila, ma, għazna s-sammi n-sami, u għandi jizmi m-sbiħni għet n-zajin, għaz kjena m-sjemx. Miskin kam jamlu lu xorti. Għazna jamlu lu xorti. Imet ma tamil nom xejn, għallura tħal jem jabdu mijak. Għaz, jien inkun, għed ikun għalinaħt nħarġ per-reżempju għek. Tajdu t-tatti. U, ikun għajinat, isibuni għalla rida. Kun għed t-ċassa. U, ikun għajinat, ikun għalla rida, u kun għed t-ċassa u kur. U, ma t-ikun għed t-ċassa, inkun frasi. Xitkun? Inkun frasi. U, du frasi me fej ġibta. U, televizjon, u ġumma jajdu, għax frasi għem dikun. Jien kisar kodlos, u jien ma t-ikun frasi, ikun ni kisar malaj. U, l-bojt, għalek jgħamlu rijek, għas isibuni frasi u jikxlu li malaj. Dan xinu? Mux roll tape? Naf li roll tape minn fej ġibtu rit night. Għandak jinnu kida bu veri bojt. U jinn naħdib li minn emda d-dij rajjad. Għas kienu li labu veri bojt. U jinn labu veri bojt. U jinn ħattu u l-om. U l-bojt, kizu ma ħadu jibbe d-dij bojt. Għalla bejadu li, sani, dibu l-ura. U ma jgħidri, dibu l-ura. U dibu l-ura, ma t-taħdi l-om nizri. U ħraqti l-om bittej, u ma ħalli l-om xlabu. U l-boj, taf jizbaħu t-tazzari jgħidba. Għamli l-għalab, bas għan jgħi xeddeja, għanna ma namlu xej. Xlo bad namillek? Lim tkun, bas tam l-għabu. Ullaj, xlo bad namillek, bela għan jgħod l-għabu. Għadkon kalzetti. Xieġi fieri? Ruħan għabad fieri, bada bada xasajk. U maħ, għallaw, imma mux daw, irridu daw. U l-oħrajn li għandkom fil-ksaħs il-wek, għandkom kalzetti. Maħ, ma' mux dibu, għandkom kalzetti.
il-life hot jagħmel! Iżu f-farendin! Iżda! Il-loba għadek! ħaj u din il-loba! Ikun hemm grupp ikun hemm hemmhekk! Il-grupp ikun hawnhekk! U din ikunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, jiġifieri kifier. Tuwa! Olej, triem! U l-oħrajn hawn! Ok? U wadbu! U minn waħħal l-iktar jirbaħ! Olej, ma kina hawnhekk! U tinda hemmhekk! U batalaj go! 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 What did you go? Bala? Go! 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 Daw xinu ma xiex jimmi nabu nna xiex! Dabar, wiċċek sani. Tarum, daw, xinu ma daw? Ella xinu ma uħalċetti. Ħana jilek mizu ġara propja. Għas, jinn naħseb, kodem na meħasla kalċetti mis. U, dejn uġara fuq il-bejt, u ma jidu jiexmu bċej, bċej, ma bħu jiexmu. Għalħen għad, għalħen għawek, u nħon xora ma għawek, għaxħalka wissani, u għan wissani jiexmu li ma għaj, għalħo. Mir taħfem no ġuħajtu miħaj il-bojt! Il-kullu ħajtu miħaj! Il-bojt! Taħtir daħu! Taħtir daħu! Għarajt, Sanjo, tekkaj. Kem diħu t-bieħi għalċetti, jo fit-tom taħtira. Tħalħ xemla? Le. Għavolja ma nax minn sejra, sada fil-għodu għannek. Mandux jaqsam bieħt. Neħħajtu, Margaret. Neħħajtu, tinkwita xuħer. Kif marru l-lu? Għaddewa? Għaddu bieċir għalu. Fej marru? Nadira. Iva, ma nafċe zetta meċ għadu jamlu, ma msomma. Men l-intem zon kun tafe zetta meċ għadu jamlu? Le, imma niddejja meta jikdbuli. Jikdbuli kif? Ma nafx kif tmur tamen ufsan għahdejn il-bahar. U ma tellax nitfara minn miak. Riki kuzzajra kienet iġib nafsadira maħħa. Mkija. Ma ġa staqsejtom, forsi għal jista' jkun marru? Le, niddejja. Meta narhom itlietakom fuffajt u minn taħt, ma rridhomx jitmejlu bija. Aħjar ma nistaqsihom xejn. Eżajju pjaċir magħhom. Għalih li qed inċedilhom joħorġu flimkien biex narah kuntent għax li kien għalija ma joħorġux magħhom bad bil-karozza tagħha. Jibqgħu joħorġu miegħek. Mhux niżolu li joħorġu m'omhom? Ma rġax nibdewha din. Le. Aħjar le. Aħna ftehmna li l-rajn inħallu ftit liber u jiddeċidi ftit għal iħin nifsu fejn irid imuru ma' min. Naħseb tliet snin nittrattaw bħal tarbija. Hekk kien hemm bżonn. Ma naħsibx li hawn xi ħadd fid-dinja li għandu tifel bin-nervituri ta' saqajh it-tnejn nisi. Nervituri għandu. M'għandux. Ma jħossomx. X'differenza tagħmel? Tagħmel ħafna differenza, Margaret. Forsi xi darba tjerġa' jibda. Forsi xi darba xi ġbert. Jimxi, jo, jimxi, Margaret. Għaliex tajt qalbek minnu daqshekk dat-tifel? Għandu koraġġ u determinazzjoni jiċċassani lili. U inti se. Għalhekk, kemm ilha li tajritu dik il-misħuta karozza, qatt ma qata' qalbu jontelaq joddispjaċi ħalih innifsu, dejjem iġġielet miegħu innifsu biex jiċċaqlaq waħdu. Tliet snin kuljum. Qatt rajtu jikbi fis-sodda waħdu per. Taf x'koraġġ għandu. Qatt rajtu jew smajtu jikbi fis-sodda waħdu. Jien nisima, jiksillek qalbi. U fil-għodu, fil-għodu jgħum jilbes waħdu qisu muxu. Jekk hawnx ħadd fid-dinja lħaqqu jimxi. U hemm rekberti, malla kultant ma naħsibx li hemm x'inhu jagħmel. Margaret. Sorry. Imma tfalli ninsaqaf fiċċi magħhom kuljum Bert. Inti ma tantx tkun hawn, vera li minħabba xogħol. U mhux se nikkritikak. Mek jogħġbok, tikkritikax lili.
Trust in you, you control.